Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall konsilli Lokali ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista qed iwarrab u saħansitra marġina il-fera opportunitajiet indaqs, fera li waqqaf huwa stess. Dan għamlu waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali fejn One News staqsa dwar id-dikjerazzjonijiet tal-President tal-fera opportunitajiet indaqs tal-Partit Nazzjonalista Jamie Vella brabta mad-dikjerazzjonijiet tad-deputat Ġuli Zara dwar il-Festival Ziguzajk. Ftit tal-jimilu Zara ħarġet attakka li Ziguzajk, Festival Internazzjonali tal-Arti għat-tfal u żgħażagħ, għall-inizjattiva maħsuba biex permezz tal-arti u l-kreattività tippromovi l-inklusività u l-apprezzament tad-diversità. Fil-waqt li għaqdiet differenti għall-liema u anke l-komunità LGBTIQ esprimew l-adab tagħhom għal dan, Jamie Vella bħala l-President ta' Fera tal-Partit Nazzjonalista ċanfar lil Zara tal-li lanqas biss indenjat ruħha titkellem ma' dan il-forum tal-partit stess qabel ma għamlet l-istqarrijiet li għamlet. Vella saħansitra kiteb b'mod li jixed kif fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx teamwork u tal-wieħed xifhem li l-forum li jmexxi huwa frustrat għax qed jiġi emarġinat mill-Partit Nazzjonalista. One News taqsa propju dwar dan lil Charles Bonello, il-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall konsilli Lokali li huwa wkoll President tal-Fera tal-Partit Nazzjonalista. Huwa kien pronti xejn id-dikjerazzjonijiet ta' Vella e kif qal id-deputati tal-Partit Nazzjonalista jitkellmu miegħu. Jiena President ukoll ta' Fera u d-deputati kollha jitkellmu magħna. Din id-dikjerazzjoni tkompli tikkonferma kemm il-Partit Nazzjonalista waqqaf il-fera opportunitajiet indaqs biex biss jipprova jikseb ftit kredibilità fil-qasam tal-ugwaljanza u mhux għax veru jimpurtaħ minnu. Intant One News it-tnejn fil-għaxija staqsa lil Zara dwar id-dikjerazzjonijiet li għamlet din tal-aħħar ma jkollha l-ebda apoloġija x'tagħmel għal kummenti tagħha meqjusa insensittivi minn bosta. Dan fil-waqt li ma esprimiet l-ebda rimors. Għamilt kummenti kemm xejn insensittivi lejn il-komunità LGBTIQ. Titlob apoloġija għal dak li. Dak x'tett tajdu intom naħseb li għatina kien xar.